I had a dream the other night. Għaddejjin minn momenti diffiċli, kif jaf kulħadd. L-ewwel il-ħsieb tiegħi jmur lejn il-morda tagħna, lejn dawk li qegħdin rikoverati fil-kwarentina, dawk li qegħdin fi djarhom biex jobdu l-indikazzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa, imma wkoll l-istaff mediku b'mod speċjali tal-Isptar Mater Dei. Insellmilhom u inwedhom it-talb tal-Knisja kollha għalihom. Nagħmel appell ħerqan, mod speċjali l-anzjani tagħna, li aħna nibqgħu fi djarna. Għaliex bekk inkunu qegħdin nevitaw it-tixrid tal-COVID-19, inħarsu saħħitna u nħarsu wkoll is-saħħa tal-proxmu tagħna. Dan għalina jista' jkun ta' sagrifiċċju, imma meta nifhmu li hemm il-ħajja fin-nofs ta' kull wieħed waħda minnha, għandna napprezzaw li sagrifiċċju ta' min jagħmlu. Nagħtikom ukoll mill-qalb il-barka pastorali.